Keith Bartolo għawim Malti li ġab bosta onuri lej pajjiżna f'dan l-isports, prinċipal ta' kulleġġ li hu responsabbli għal madwar 3000 student ma għata qalbu xejn li jom il-fliegu ta' bejn Ingilterra u Franza, dak magħruf bħala l-English Channel, b'relay swim li bdiet fis-27 ta' Settembru. The Queen of all Races, il-muntanja Everest tal-Awm, ksejjaħ din l-isfida Keith Bartolo f'kummenti li tal dan l-istazzjon. Din hija ħolma li ilha ġejja ħafna żmien fl-isport tal-Awm għal iktar minn 25 years now. Iva, hija ħolma ta' kull open water swimmer li l-English Channel li huwa The Queen of all Races, hija l-Everest tal-Awm. Il-vjaġġ tal-għawwiema tista' tgħid li beda fid-dlam fit-3:05 ta' filgħodu minn Dover u waslu Franza 15 il-sija u 6 minuti wara. Ricky Andalsio u Thomas Noblet, iż-żewġ għawwiema li għamlu dan ma' Keith, il-koll huma veterani li flimkien għamlu din l-isfida suċċess. Magħhom ukoll fuq id-dajsa kien hemm Keith li bdittejn u torganizza kollox passjoni biex il-ħolma ta' bina issir realtà. Fil-kummenti tiegħu huwa għalinna li kienu kemm xejn ix-xurtjati li jagħmlu din l-awma għax it-temp f'dan l-istaġun ftit li xejn ippermetta u għen. We were lucky għax l-aħħar nies għalaqna season bina għalaq season l-association għax ma kienx staġun tajjeb għall-Awm. Ma kienx staġun tajjeb għall-Awm. Imma thank God għaddiet u so we look forward għal xi ħaġa oħra. U għalinna li kien u li beda din l-awma u kif ukoll spiċċa ukoll telaq minn qartqu u kienu li tela foħra f'din ir-relay swim. Ma naqas ukoll ringrazzjament ta' Keith lejn kulħadd li b'xi mod jew ieħor enuh biex dan iseħħ. I was lucky li bdejt jien, ġifieri tlaqt minn l-Ingilterra jien u tlaqt minn Sapphire Hoe jien u wasalt Wisant View jien. Ejja u esperjenza indimentikabli, tmiss l-art minn naħa l-oħra. Imma team effort, nirringrazzja minnaw il-pilot, il-mama tiegħi li kienet il-feeder tagħna fuq il-boat, dejjem magħna fuq il-boat, u lill-familja tiegħi. Da mhux suċċess tiegħi jew hekk, huwa suċċess kif tajt, kollettiv.